Il-kumpanija SR Techniques qed tinvesti 40 miljun euro f'hangar ġdid u x-xogħol jinsab għaddej b'ritmu tajjeb. Il-hangar il-ġdid se jkun jeqsa' 6 ajruplani u dan se jwassal biex il-kumpanija tkun tista' tilqa' iktar ajruplani fl-istess ħin. Żorna s-sit flimkien ma' Arthur Magri, General Manager tal-kumpanija SR Techniques, li tkellem dwar il-ħsieb wara dan l-investiment. Id-domanda tax-xogħol fis-suq tal-avjazzjoni bħalissa qiegħda tiżdied konsiderevolment. Fil-hangars li qegħdin noperaw bħalissa kellna problema kbira ta' spazju fejn ma stajniex immorru fis-suq biex inġibu xogħol ġdid. Bdiet l-opportunità tal-hangars ġodda ovvjament żdied l-ispazju, żdiedu l-bajjiet u nistgħu nkunu fis-suq għal swieq ġodda. Din il-kumpanija ilha taħdem minn Malta mill-2010 wara perjodu xi ftit diffiċli llum reġgħet qabdet ritmu tant b'saħħtu li minn fejn kienet taħdem ma baqax adattat. Kif għedlek, is-suq tal-avjazzjoni wara dak kollu li kien ġara fl-ekonomija fil-passat kien kajman. Issa din naraw ix-xogħol jaġar pilja, allura wasal il-mument li inkabru l-investiment tagħna u nċarqu mill-bażi li għandna ġewwa ħasafi. Dan l-investiment se jwassal biex l-SR Techniques li diġà tħaddem 300 ruħ iżżid il-ħaddiema. Bħalissa dejjem kampanja intensiva ta' reklutaġġ fejn għandna bżonn madwar 250 ruħ oħra fis-snin li ġejjin, speċifikament sas-sena d-dieħla jdu niżdiedu madwar 100 persuna u dan fis-setturi kollha tax-xogħol, ġifieri mhux biss direttament inġiniera fuq l-avjazzjoni, għandna bżonn minn technicians, għandna bżonn minn cleaners, għandna bżonn warehouse persons, xogħol klerikali, dak kollu li jagħmel kumpanija biex tkun tista' topera. Il-proġett fħal Farruċ li beda f'Ġunju ta' din is-sena mistenni jkun les Ġunju tas-sena d-dieħla. Dan minkejja li kien hemm perjodu fejn ix-xogħol kellu jieqaf għal ftit ġimgħat minħabba skoperta ta' fdalijiet storiċi ta' tempju neolitiku. Sibna tempju, tempju kien ifisser li kellna nbidlu l-pjanti kollha ta' kif kien ħajsir ix-xogħol biex nillimitaw l-ammont ta' skafar li ħajsir. Issa lestejna dak ix-xogħol, it-tempju ħajġi protett, mhux ħajġi minsus. Dak kollu li kellu jkun skafat ġie imneħħi minn taħt l-art u mpoġġi fuq wara tal-hangars, żidna l-footprint. B'dan l-investiment l-SR Techniques se tkompli tattira aktar linji tal-ajru lejn Malta. Fost oħrajn il-kumpanija EasyJet hija waħda minn dawk li kienet imħeġġa minn dan l-investiment biex timpenja ruħha li taħdem mal-SR Techniques. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.